Mela, issa se nitlobkom tkunu fil-qosor, speċjalment Dr. Delia kun fil-qosor jekk jogħġbok għax mhux sellaħ kella. George. Naħseb li bid-diskussjoni kollha nsejna l-iktar fattur importanti ta' dawn l-elezzjonijiet kollha semma. Tkellem Franco Debono u qal li dawn il-problemi kienu ġejjin mill-2008 u mbagħad wara żatt mill-ewwel elezzjoni tal-MEPs. Insejna fattur importanti x'ġara dak iż-żmien. Vera ħafna nies kienu weġġajn, in-nies li jkunu weġġajn ħafna drabi ma jivvutawx, mhux imorru n-naħa l-oħra. Insejna l-fattur Joseph Muscat li kien pertinenti għal dawn riżultati. Tkaxkira wara l-oħra rebaħ lil Dr. Gonzi, rebaħ lil Dr. Simon u rebaħ anki lilek sissa mhux f'elezzjoni ġenerali. Il-kobor ta' dan il-bniedem huwa hemm jiena hawnhekk jekk tħares hawn ġew tara lili u l-Jeremy li jekk fil-politika jekk hawn ġiex opposti huwa jiena u Jeremy. Għax jiena aktar inxeqleb lej il-lemin u Jeremy huwa bniedem iktar xellugi soċjalista pur. Dan Joseph innexxielu jġib nies bħali u nies bħal Jeremy l-istess moviment u nivvutaw lill-istess partit. Il-fattur Joseph. Il-fattur Joseph. Jiena għatta b'mod differenti qabel, għatt li mhuwiex oppożizzjoni li tirbaħ elezzjoni ma u l-gvern li jitlifa. Naħseb jiena l-messaġġ prinċipali lilek, issa mbagħad niġi l-oħrajn meta wieġbu hu li jekk inti ħossejtek skomdu fil-Partit Nazzjonalista jew weġġak, jien l-almu tiegħi hu illi dik il-weġġa irrid nitkellem miegħek dwarha, irrid nara x'hemm bżonn nagħmel ħalli inti jarġa' jkollok il-fiduċja illi tafda mhux bid-dritt imma b'rispett miksub il-Partit Nazzjonalista. Okej, xiex? Meta titkellem fuq weġġa. Jekk inti ħafna minn nies meta titkellem fuq weġġa l-iżbal kbir li għamel il-Partit Nazzjonalista li ma għamiltux int, huwa li nisbħali li telqu mill-Partit Nazzjonalista minn flok resqu lejna li inti ngħid hawnhekk pubblikament li kif il-ħadd leader mhux battalija ġejt għandi u għat li aħna x'inhi il-problema u smajtni. Ġifieri, il-problema kbira li għamlu n-nies ta' qablek kienu li nisbħali lif tajjir li inti opportunisti, u vera opportunisti, jien opportunist, taf x'jien opportunist li ħtaft l-opportunitajiet li ħoloq dan il-gvern biex ikompli jkabbar il-negozji, ikompli jkabbar il-nies biex jaħdmu dak li aħna. U bħali hemm 40,000 u d-dmir tiegħek huwa li toħloq dan il-platform. Id-dmir tiegħi grazzi tal-li semmejt għax ma kontx ħanisvella kieku maċċinti, grazzi tal-li semmejt, jiena d-dmir tiegħi li nibqa' niġi għandek sakemm tħossok komdu illi jekk taħt dan il-gvern sejjer tajjeb. Taħt gvern nazzjonalista eventwalment jekk il-poplu jarġa' jafdana, inti tmur aħjar. Dak id-dmir. Okay, David Thake. Adrian, jiena ħafna mill-statements li għamilt illum huma sbieħ, walli min issena. Fosthom ma ninsewx li qal li anke wara l-elezzjoni ġenerali jekk ma jirbaħx jitlaq. Di statement importanti li qal li sabaqat għaddejja. Però meta Peppi saqsi kisma inti se tirbaħ l-elezzjoni li ġejja, hemmhekk ittutubajt ħafna. Mhux kif kont tkellimt fil-leadership race, inti konċert ħafna li ħatirbaħ l-elezzjoni li jmiss. U ovvjament, issa hemm forsi daqsxejn ta' reality check. Però naħseb li l-iżball fundamentali li llum qed imbagħtu l-konsegwenzi tiegħu kien propjament f'dak il-leadership race. Fil-ġlida leadership, ħafna minn nies li għandek madwarek illum, they pitted people against each other. ħani kwota ftit, jekk ma jimpurtax, paragrafu żgħir minn dak li kiteb dal-aħħar Norman Vella fuq Facebook. Nies illi sentejn ilu, ovvjament l-ewwel ħaġa li nagħmel huwa illi nitlef dak li kont qed naqra. Nies illi sentejn ilu kienu qegħdin id fit fuq il-fosos ġibtuhom iħarsu bl-ikra ħalejn xulxin. Irġielu nisa li kienu ta' appoġġ għal xulxin fl-aktar momenti diffiċli ġibthom jiġġieldu bejniethom minn filgħodu sa filgħaxija. X'qed jiddiskrivi hawn? Qed jiddiskrivi dan il-tilwim konstanti li hemm. Jiena m'għandi assolutament xejn kontra tiegħek. I think you are a nice guy. I like you on a human level. Id-diffikultà li għandi jien. Konkludi, David. Id-diffikultà li għandi jien huwa id-distakk bejn il-kliem u l-fatti. Per eżempju, in-nies li għandek madwarek, inti titkellem dwar iva mela le naqdu n-nies, etc. etc. U ma tandi issib il-Clyde Pooley f'dal każ ta' Kevin Kutajjar, Clyde Pooley
illi ġimagħtejn ilu ma ċempel il-ħadd mit-13 distret mill-kandidati għax inti rid lil Jean-Pierre Debono ikun kopt fil-Parlament. Meta ġara dak li ġara, u Jean-Pierre Debono qal le min jista' naċċetta li nkun kopt fil-Parlament għall-istorja li kollha nafu x'inhi. Issa Clyde Pooley tiċempel lil kulħadd. Clyde Pooley tiċempel lil kandidati tas-7 distret li kienet l-iskuża li inti tajt għala rid il-Jean-Pierre Debono. Ok, mela, għati rispondi fuq tal-Clyde Pooley, għax m'għandniex ċans. Grazzi Dave, mhuwiex minnu illi jiena rrid il-Jean-Pierre Debono, jiena rrid illi jkun hemm l-eżekuttiv illi bħal dejjem jiddeċidiju wara l-avvenimenti li ġraw u l-argumenti li seħħew. U dak li rajna, jiena konvint, Mela inti rittu. Jiena maċ kif votajt. Imma ħallejt elezzjoni libera. Le, jiena rrid li ssir. Jiena rrid li ssir elezzjoni libera mill-eżekuttiv illi l-istatut tagħna jagħti lilu l-fakultà li jażel. Però aktar importanti, ġara issa xirridu nħarsu l-qudiem ukoll, is-Segretarju Ġenerali wara illi jiena ħadd id-deċiżjoni illi issa l-elezzjoni tkun għal dak id-distret biss għax inti tkun miftuħa għal kulħadd. Ma tistax iċċempel il kulħadd, però l-istedina kienet ovvja, kellu l-obbligu illi jinformhom kollha biex jara jekk hemm xi ħadd ieħor interessat. Bħala fatt għada kemm iwieġbek Dave, kemm iwieġbek. Fl-inħosti importanti, l-MZPN, iġġielittu magħhom. Jekk partit jiġġielet maż-żgħażagħ, x'futur għandu? Ħawieġbek għastaqsini oħra. Mela, ħana laqdi. Għadem l-elezzjoni, libera ħilsa, l-eżekuttiv tagħna irid jiddeċiedi min ħajimla dan is-siġġu battal. Ħawieġbek fuq dak li għadt fil-bidu, jien żgur illi inkun propju jekk naħdem kontri għan nifsi li jekk nipprova nġib il-firdajjin, imma għandi bżonn l-għajnuna ta' kulħadd. Ma nistax jien noħroġ idejja u mbagħad il-parti l-oħra iżomma lura, ħan indirizza lilek. Jien dejjem kelli relazzjoni tajba miegħek ftit kont nafek, meta stidinni ġejt, meta kellimtek u ċert li tista' tikkontribwixxi ħafna fil-politika. Ejni, ejja nagħmluha flimkien, jekk taf nies illi qed jikkreaw dan id-distakk bejnietna, ejja nġibuhom flimkien. Poġġi bil-qeda miegħi fuq il-mejda. Ġib il-min taħseb illi qed joħloq din id-diviżjoni u nkellmuhom flimkien. Jien irrid il-David Thake to be proud again li jkun nationalist. Jien irrid lil dawk li jaħsbu bħalek illi jemnu f'kawża waħda. Imma ejja nipprovaw Dave, let's give it a chance. Let's give it a chance. Ejja naħdmu flimkien, ħalli naslu. It's the only way. Hemm sfidi kbar. Ma jistax ikollna, aħna m'għandniex responsabilità lej il-partit, aħna għandna responsabilità lej il-poplu, lej in-nies. Ma nistgħux naslu li niġu a one party state. Għandi bżonn l-għajnuna ta' kulħadd, inkluż tiegħek. Ok, Jeremy mala. Nerġa' nispiċċa minn fejn bdejt, jiena nemmen li għandu jkollna oppożizzjoni b'saħħitha l-pajjiż għandu bżonn biex il-gvern ikun jipperformi aħjar. Jeremy, jekk jippermettila ħafna nies jixtiequ mhux li jkollna oppożizzjoni aħjar, li jkollna gvern alternattiv. Lex oppożizzjoni aħjar biss. Ekku, naqbel miegħek, naqbel miegħek. Gvern alternattiv iridu. Li korreġejni għax għandek raġun. Però qed nisimek u iħin kollu tappella għall-għaqda ejja waħdmu miegħi, ir-realtà qiegħda li mill-għaqda tal-elezzjoni kien hemm nies li għamluha ċara li mhumiex jaħdmu miegħek daqshekk irrispettaw ir-riżultat tal-Demokratiku fejn dan il-Partit Nazzjonalista. Ġifieri daw qed jgħidu żgur mhumiex rajna l-Franco Debono. L-affarijiet li għamel Franco Debono illum hemm MPs qed jagħmlu l-istess jekk mhux għar. Facebook jattakkaw kontinwament, jattakkaw uffiċjali oħra, sabiħa li tajtejja ningħaqdu ħalli mmorru flimkien għall-battalja. Imma jekk jibqgħu jinsistu li dawn mhux jaħdmu miegħek. Se tagħmel. Ok, se tagħmel. U konkludi. Żewġ affarijiet, Jeremy. Inti fil-libertà li tajt illi hemm min ma jridx. Jiena m'għandix dik il-libertà. Jien ma nistax I abstain u ngħid ħanaqta' qalbi minn xi ħadd. Aw David illum ċert illi dak li qed ngħidu ħajkontempla fuq. U rrid nibqa' nagħmel minn kollox biex inġibu fuq in-naħa tiegħi ħalli jkonvinċi iktar nies. Jien però nindirizza lilek ukoll illi ġej mill-kamp oppost. ċert illi twemmin tiegħek iħobb il-fqir, iħobb iż-żgħir, iħobb il-batut. Aw ħafna li tibatu, aw ħafna li mhumiex qed igawdu mill-ġid illi qed jikkrea l-pajjiż. Il-dawk mhux ukoll irridu nkellmuhom taf ma semmejniex il-lejla illi kien hemm kważi 100,000 ruħ li ma vvotawx. Illi la marru biex jirringrazzjaw il-ġew Muscat kif għamlu oħrajn. U laqqas hemmnu fil-Partit Nazzjonalista dawk votanti wkoll, dawk qed inħalluhom mingħajr tama mingħajr partit. U xogħol ukoll nitkellem ma' dak in-nies. Irrid nara min huma nitlobhom u ġew uħud li diġà bdew ikellmuni, irridu naraw għalfejn qataw qalbhom mill-politika, irridu jkun hemm partit illi jagħmlu fih.
Anke inti imma jekk qed tħoss li dan il-gvern mhuwiex lejali lej il-pedament tiegħu lej il-fundament tiegħu. Maċċek. Jista' jkun aktar soċjalist, iva. Sewwa, però ejja naraw l-affarijiet saru taħt dal-gvern. Insa l-ideoloġija. Konkludi, Dr. Ejja naraw dawk li qegħdin fil-faqar ngħinuhom iktar. Ejja naraw dawk li mhux qed ilaħqu, naraw kif nagħmlu biex intuhom sosten. Ejja ma nibqgħux nittrattaw in-nies bħala numri imma bħala individwi, ħalli intu kol tħossok liberu għadha pitada li m'intix entrenched ma' partit wieħed imma liberu bħal George illi tivvota skont l-aqwa interessi tal-ħaddim, tal-fqir, tal-Malti, tal-Awċi u ta' Malta tagħna. Grazzi ħafna, Dr. Delia, grazzi ħafna lilkom ta' din il-diskussjoni. Lax Wayne nixtieq nagħmlu stedina wkoll. Xi tittajdu? Naħseb Wayne huwa persuna voċifera u forsi xi minn daqqiet kontroversjali, imma naħseb li għandu ħafna xi kontribwixxi. Jien nixtieq tieni l-opportunità li narġa' nitkellem kif tkellimt, ħalli jekk hemm affarijiet li jdirlek li għandna nagħmlu, ejja nagħmluhom. Isma' minni kif Kuntatt huwa persuna eccellenti, avukat eccellenti, għandu disabilità, ġab iktar number ones minn David Stellini, he was the next in line biex jieħu dak is-siġġu tuulu. Wayne, jiena naħseb illi Kevin Kuntatt mhux disabilità għandu abilitajiet kbar illi rridu niskopru naraw kif itejjeb il-Parlament Malti. Mela tuħ is-siġġu. Għada stenna u tkun kontent bir-riżultat. Grazzi. Grazzi ħafna, hawnhekk kellna il-Mediterranean Ceramics illi għamlu dan il-vażun bl-arma ta' Delia bil-blidej. U xtaquna li nirringrazzjawk tal-li kon mana. Ħanifqu, grazzi ħafna lilkom, George, David, Jeremy u Wayne, Dr. Franco Debono. Ħanifqu għal-waqfa niġu lura għandna xi messaġġi għalikom.